Dak li ġara matul il-lejl ta' bejn l-Erba' u l-Ħamis kienu ċirkostanzi straordinarji. Ekstqar il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-indirizza konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, kumpanjat mill-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia. Il-Forzi Armati kienu impenjati f'ħidma ta' salvataġġ kif dgħajsa b'numru kbir ta' migranti ġiet interċettata madwar 56 mil nautical beach mill-Kosta Maltija. Id-dgħajsa kienet qed tereq. Huma b'kollox 291 immigranti regolari li ddaħlu f'pajjiżna u fosthom 7 kienu midruba. Joseph Muscat stqar li Malta se tuża dak kollu li hu fil-poter tagħha sabiex tassigura li l-Unjoni Ewropea ma tibqax passiva fil-konfront ta' pajjiżi bħal Malta li qed jaffaċċjaw il-fenomenu tal-immigrazzjoni. Kien f'dan id-dawl ikkomunika avviż formali lil President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy li mistenni jasal Malta fuq żjara skedata nhar il-Ħamis. Wissejtu formalment tajt notice formali li Malta ħatibda iktar minn qatt qabel tuża il-metodi kollha leġittimi dak kollu li jagħtija is-seta l-formalitajiet tal-Kunsill Ewropew biex nesprimu in-nuqqas ta' sodisfazzjon tagħna għal mod kif l-Unjoni Ewropea qed tħalli lil pajjiżna u l-pajjiżi differenti qed jintlaqtu minn dan il-fenomenu waħedhom. Fost oħrajn Malta lesta tassieni voti importanti bħal għamlet dwar il-pakkett tal-ażil. Aħna mhux ħanoqogħdu nitkarbu hawnhekk, aħna hawnhekk qegħdin naqbżu għad-drittijiet tagħna u ta' pajjiżna u tal-poplu Malti u hawn kollu. Aħna dan huwa poplu ħanin, imma mhuwiex poplu ġwejjed, mhuwiex poplu li ħajoqgħod għal kollox. Malta mhix passatur, tenna blat laqli il-Prim Ministru Malti. Il-ħidma tal-Forzi Armati ta' Malta u tal-Pulizija bdiet nhar l-Erba' filgħaxija u kien propju għal ħabta tad-disa li ddaħlu f'pajjiżna permezz ta' helikopter 2 mill-immigranti li kienu feruti b'tiri ta' arma tan-nar. Persuna oħra kienet midruba. Sorsi informati li tkellmu ma' One News velaw kif dawn it-3 immigranti kienu ilhom madwar 6 xhur miżmuma f'ħabs fil-Libja u ħarbu waqt irvell inqala fl-istess ħabs. Kien f'dak il-waqt li l-pulizija fetħu n-nar fuqhom iżda minkejja li feruti, il-ħabsin irnexxilhom jaħarbu damu jimxu għal madwar 7 ijiem sakemm waslu ix-xatt. Hemmhekk sabu d-dgħajsa bl-immigranti u telgħu fuqha u minħabba l-kundizzjoni ta' saħħithom kellhom jiddaħlu f'pajjiżna b'urġenza fuq helikopter għal kura. Aktar tard tal-ħabta ta' nofs il-lejn kwart helikopter ieħor niżel f'pajjiżna bi3 nisa u raġel li kellhom bżonn l-assistenza medika. Il-Ministru Manuel Mallia konferma li ż-żewġ immigranti kienu feruti b'arma tan-nar. 2 minn dawn in-nies kienu feruti b'arma tan-nar, jidher li dan il-każ mhux relatat għal dak li ġara fuq id-dgħajsa imma seħħ il-Libja. Bejn nofs il-lejl u 6 ta' filgħodu ddaħlu fil-bażi marittima f'Xatt it-Tiben 239 raġel u 45 mara. Il-maġġoranza tal-immigranti qed jgħidu li huma mill-Eritrea. Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Il-Ministru Mallia stqar li l-immigranti qed jinżammu f'ċentru ta' detenzjoni.